Il-Ministeru għall-Edukazzjoni nieda protokolli ġodda l-iskejjel għas-sena skolastika li jmiss. Fost l-oħrajn klassijiet bi studenti ta' 8 snin jew iżgħar għandu jkollhom distanza ta' metru u nofs bejn l-imwejjed. Dawk mid-9 sena l fuq jista' jkollhom distanza ta' metru bejn l-imwejjed. Il-maskri fl-iskejjel iridu jintlibsu f'kull ħin. Dawn id-dettalji ħabbrithom il-Ministru għall-Edukazzjoni Ġustin Caruana waqt konferenza tal-aħbarijiet it-tlieta filgħodu. Spjegat kif mis-sena skolastika ġdida jistgħu jsiru lezzjonijiet ta' prattika fil-laboratorji, fieldwork, edukazzjoni fiżika u attivitajiet soċjali u speċjali bħal feluq snin l-istudent. F'dawn l-attivitajiet kollha jrid jiġi rispettat il-prinċipju tal-gruppi. Fil-każ ta' apparat waqt l-edukazzjoni fiżika u wkoll waqt il-lezzjonijiet tal-prattika fil-laboratorji, l-apparat li jintuża jrid ikun sanitizzat b'mod regolari. Jistgħu jinfetħu wkoll it-tuck shops imma jridu joffru biss affarijiet illi jkunu pakkeġġati minn qabel. Fil-bidu tas-sena skolastika l-ġenituri mhux se jitħallew jieħdlu għall-attivitajiet fl-iskejjel, imma din is-sitwazzjoni tista' tinbidel skont ir-rilaxxament ta' aktar miżuri mill-awtoritajiet tas-saħħa. L-assemblies filgħodu jistgħu jsiru sakemm tinżamm id-distanza soċjali u l-kunċett ta' gruppi. Miżuri li kienu fis-seħħ qabel il-pandemija u li kienu applikabbli għal persuni vulnerabbli se jibqgħu fis-seħħ. F'każ ta' kwarantina, ir-regoli applikabbli fil-konfront tal-pubbliku ġenerali se japplikaw għas-settur edukattiv. Dan japplikaw wkoll għal perjodu inqas ta' kwarantina għal dawk imlaqmin kontra l-COVID-19. Il-Ministru tenniet li mhux se jkun hemm diskriminazzjoni bejn studenti li mhumiex vaċċinati u dawk li ħadu t-tilqima. Intant bħalissa għaddejjin diskussjonijiet dwar kif jistgħu jsiru ċerimonji ta' gradwazzjoni. Il-Ministru qalet li l-Gvern seta' jasal għal qbil fuq dawn il-miżuri wara diskussjonijiet kontinwi u produttivi ma' dawk kollha fis-settur, fl-istess waqt li ġiet ikkonsidrata r-rata ta' tilqim b'saħħitha fost il-poplu Malti Wawċi. Fil-fatt, kemm l-edukaturi kif ukoll dawk kollha li għandhom konnessjoni ma' wliedna fl-iskejjel, kważi kollha ħadu it-tilqim meħtieġ. Għandna wkoll 85% ta' l-istudenti ta' 16-il sena il fuq u 73% tal-istudenti bejn 12 u 15-il sena illi wkoll ħadu it-tilqima. Il-lista dettaljata tal-miżuri se tkun online fuq is-sit tal-Ministeru tal-Edukazzjoni.